Il-Professur Oliver Frigieri kellu sem importanti ħafna fl-iżvilupp ta' oqsma differenti tal-letteratura tagħna, fosthom fl-iżvilupp tal-kritika letterarja. It-tim tagħna ltaqa' mal-Professur Bernard Micallef sabiex jifhem sewwa sew il-legat ta' Frigieri fl-apprezzament aħjar tal-letteratura. Oliver Frigieri assuma ħafna ruoli marbutin mal-kritika. Aħna ġieli nsejħulu kritiku kittieb u naħsbu li daż-żewġ kelmiet ifissru biss żewġ ħidmiet. Imma jekk naqbdu l-kritiku biss huwa dak li qabel xejn irid ikun kompilatur, mhux kritiku, jiġifieri jrid bil-paċenzja jiġbor il-poeżiji inediti uħud minnhom f'manuskritti, oħrajn f'kollezzjonijiet privati, oħrajn fil-libreriji, f'diversi rivisti ta' poeta wieħed. U bħalli kieku jaqqat il-profil u anka l-istorja tal-karriera poetika ta' dak il-poeta. X'jiena ngħid, il-xogħol, ir-rwol ta' kritiku jibda minn kompilazzjoni metikoluża. Jien niftakar bħala studenti il-Frigieri mhux biss jiġbor il-poeżiji, imma jgħid kif beda jiġbor il-kummenti estetiċi ta' Duncan, pereżempju, jiġifieri dik li ngħidula l-poetika, mhux il-poeżija. Il-poetika hija l-ġabra ta' prinċipji, standard, skopijiet li poeta isemmi matul il-karriera tiegħu u li fuqhom ikun stabbilixxa l-arti poetika tiegħu. Biex għamilha di, Frigieri, niftakru jiena isemmi il-biċċiet ta' karti li fuqhom kien jikteb il-kummenti ta' Duncan ġejjin minn rivisti, minn gazzetti, minn artikli. Iqatta'hom daw il-kwotazzjonijiet f'biċċiet żgħar, jifrex kollox madwar l-istudju tiegħu fuq l-art, fuq l-imwiet, u mbagħad jerġa' jaqgħadhom forma ta' argument sħiħ. U minn ħajja sħiħa ta' poeta joħroġ il-poetika tiegħu. Kemm hu xogħol illi ma jidirx, imma kemm hu xogħol ma ssirx, kemm hu xogħol illi jieħu sigħat u ġimgħat u snin. Dan huwa Frigieri l-kompilatur. Imma mbagħad hemm Frigieri l-antoloġista li ġabar il-poeżiji f'antoloġiji, l-ewwel l-istorja tal-poeżija Maltija li ma kompliex, għamel l-ewwel volum biss, u mbagħad l-antoloġija aktar magħrufa tiegħu ngħidulu l-ktieb l-isfar ta' poeti minn diversi perjodi. Issa anki hawnhekk l-iskop tiegħu kien illi jagħti stampa komprensiva tal-istorja poetika tal-letteratura Maltija. Dan juri illi hu ma kienx interessat f'xogħol letterarju partikolari, imma kien interessat f'sensibilità letterarja kif qiegħda tevolvi. Kien konxju ħafna ta' dan il għaliex juża wkoll il-kelma differenzjatorju jgħid ix-xogħol tiegħu. Differenzjatorju biha jrid ifisser il-ġbir ta' poeti u romanziera flimkien biex mbagħad toħroġ id-differenza kważi weħeda bejn l-istil ta' wieħed u ta' ieħor. U allura inti bħalli kieku għandek ir-ritratti kritiċi u letterarji tal-istorja tal-letteratura Maltija, tal-kittieba tagħha wara xulxin. U bekk għandek stampa kemm ta' kull kittieb individwali kif ukoll tal-iżvolġiment nazzjonali tal-idjoma letterarja. Mela għandna lil Frigieri l-kritiku, Frigieri l-kompilatur, Frigieri l-antoloġista. Imma wkoll hemm Frigieri bil-laqta filosofika tiegħu, speċjalment meta niġu għal ħassieba li ħallew impatt fuq id-dinja letterarja. Isemmi ħafna l-kunċett ta' imitazzjoni ta' Aristotli, u mbagħad il-kunċett ta' imitazzjoni ta' verità trascendentali ta' Platun. Kemm il-darba smajtu jidħol fil-filosofija ta' Plotinu li hija platonika
ukoll. Imma anki jekk niġu għal ħassiba rinaxximentali, pereżempju Alexander Pope, kemm il-darba kien isemmih Friġġieri għax kien jammira fih f'Alexander Pope it-tlaqqih intelligenti tal-regoli tal-kitba letterarja u n-natura. Jiġifieri apart il-kritiku, l-kompilatur, l-antoloġista, hemm Friġġieri il-ħassib illi wara kull aspett kritiku tiegħu dejjem kien hemm ħsieb iktar profond filosofiku li kien qed imexxih. U mbagħad Friġġieri tad-dizzjonarju. Naħseb ħafna nies Friġġieri il-kritiku jafuh permezz tad-dizzjonarju. Imma id-dizzjonarju mhuwiex ġabbra ta' termini letterarji spjegati biss. Id-dizzjonarju huwa intenzjonalment, jiġifieri b'mod deliberat minn Friġġieri, ġabbra ta' eżempji poetiċi, eżempji mill-proża, eżempji mid-drama, ta' sensibilità letterarja Maltija biex jeżemplifikaw it-teknika li aħna ġibna minn żmien il-Griegi sal-lum. Allura kull fejn għandek terminu spjegat, dejjem għandek fid-dizzjonarju silta minn xi romanz jew minn poeżija li tispjega kif dak it-terminu qed jitwettaq fil-letteratura Maltija. Daw il-ħafna lati ta' Friġġieri il-kritiku juru kemm m'għandniex nissimplifikaw il-kelma kritika jew kritiku. Fiha tinkludi ħafna uċuħ u ħafna ħiliet, ħafna kompetenzi ta' bniedem wieħed. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.